Żewġ tirġiel li joqogħdu f'Bormla nżammu arrestati wara li tressqu l-Qorti akkużati b'serq fuq persuni li jwasslu l-ikel. Kersten Camilleri ta' 30 sena wieġeb mhux ħati meta ġie akkużat b'4 serqiet fuq persuni li jwasslu l-ikel f'Ħażabbar fl-Isla f'San Ġwan f'Bormla. Ġie akkużat ukoll li kellu karozza misruqa u b'attentat ta' serq ta' karozza oħra. Huwa ġie mixli wkoll li ġar sikkina miegħu mingħajr liċenzja jew permess mingħand il-Kummissarju tal-Pulizija u li huwa riċediv. Filwaqt li Simon Camilleri ta' 53 sena li qal li ma jaħdimx ċaħat l-akkużi fuq 3 serqiet. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar is-serqiet li twettqu bejn l-10 u l-14 ta' April tmexxew mill-ispetturi Fabian Fleri, Lydon Zammit u Joanna Piscopo. Vasta ta' 16 sena li joqgħod il-ħamrun ġie kkundannat 35 ġurnata ħabs wara li ammetta l-akkużi brabta ma' serq ta' flus minn fuq raġel li qassam l-ikel. Il-każ seħħ l-4 wara nofsinhar fil-Qawra. Hekk kif ħareġ mill-Qorti iż-żagħżugħ għamel mossi oxxeni. Lydon Zammit ta' 27 sena li joqgħod il-Furjana intbagħat 35 jum ħabs wara li ammetta akkużi ta' serq. Fi frar illi għadda huwa seraq xi ħwejjeġ minn stabbiliment tax-xirif ta' Sliema. Libjan ta' 17 sena li joqgħod fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar u lilu nieqes minn qabel il-pandemija intbagħat 6 xhur ħabs wara li ammetta li seraq mowbajl u ewro 30 ċenteżmu. Il-każ ġara matul il-lejl ta' bejn l-4 u l-ħamis meta waqt ronda tal-Pulizija fil-Marsa ġie nnutat li x-xater tal-ħanut tal-merċa kien żgassat u bid-dawl mixewl. Minħabba suspett li qam il-Pulizija waqfu nnutaw xi ħġiġ mal-art u xi dmija. Kif ittawlu għal ġew wara u persuna tipprova taħrab lejn in-naħa ta' wara tal-ħanut. Raġel ta' 30 sena mill-Gżira nżamm arrestat wara l-weġġa gravi lill-eks sieħba tiegħu. Quddiem il-Maġistrat ġew mifsut u tressa l-Qorti fit-8 ta' Marzu li għadda u wieġeb mhux ħati għall-akkużi ta' fastidju li żamm lill-eks sieħba tiegħu kontra r-rieda tagħha. Huwa ġie akkużat ukoll li saq b'mod traskurat u perikolus. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.